Logħba tat-tim nazzjonali Taljan f'Malta se tiswa lil partitarji id-doppju ta' logħba li se tintlab ftit tal-jiem wara fl-Italja. Fiż-żewġ każi l-logħba hija waħda ta' ħbiberija. L-għada li tkun intlabet il-finali ta' Champions League, f'Malta l-Italja tilab kontra l-Iskozja, dan bitħejja għal Euro 2016. Biex wieħed jara l-logħba f'Malta fl-aqwa parti tal-istadium l-enclosure irid iħallas €75 u biex jara faċċata fil-Millennium Stand irid iħallas €50. Wara l-lasta, b'naħa minnhom riservata l-Iskoċċiżi, il-prezz huwa €26. Partitarju tat-tim Taljan li tkellem magħna għalilna li wieħed jistenna li jħallas prezz tajjeb meta jara timijiet ta' dan il-livell, iżda xorta waħda ħass li l-prezz huwa wieħed għoli. Irriċerkajna ftit u rajna x'inhuma l-prezzijiet tal-logħba kontra l-Finlandja l-ġimgħa ta' wara, logħba li se tintlab Verona, il-belt ta' Romeo u Giulietta. L-aktar prezzuri għal din il-logħba huwa €35 u saħansitra każi fejn il-prezzijiet jinżlu għal €7, €10 jew €3.50 għat-tfal. Ikkuntattjat minn one.com.mt kelliem għal Malta Football Association fisser kif l-MFA krit il-ground lill-organizzaturi u l-logħba mhix tagħha, għalkemm għamel ukoll xi riflessjonijiet. Ninformak li l-partita Italja kontra Finlandja hija organizzata direttament mill-FIGC f'pajjiżhom u l-organizzazzjoni mhux relatata mal-partita li se ssir f'pajjiżna, qal il-kelliem tal-MFA. Fisser il-Malta Football Association kriet il-faċilitajiet u s-servizzi tagħha lil terzi persuni biex jorganizzaw din il-partita. Għaldaqstant il-faċilità sportiva u r-riżorsi umani se jkunu maniġjati mill-assoċjazzjoni. Il-kellim qal li f'kuntest ta' futbol internazzjonali il-prezzijiet huma tal-istess livell ta' partiti oħra fl-Ewropa u għalkemm il-partita hi waħda ta' ħbiberija, l-organizzazzjoni tagħha xorta tiswa flejjes importanti, speċjalment meta ma tkunx direttament organizzata miż-żewġ assoċjazzjonijiet rispettivi, iżda minn kumpanija privata li taħdem fl-organizzazzjoni ta' avvenimenti internazzjonali.